salm qasir jiena semmejtu mid-dlama d-dawl. Isimgħuh. Għad-direttur tal-kor Salm ta' David. Kemm se ddum Osid? Se tinsini kontinwament? Kemm se ddum taħbi wiċċek minni? Kemm se ndum nieħu parir f'ruħi blali f'qalbi il-jum kollu? Kemm se jdum l-għadu tiegħi ikun eżaltat fuqi? Ħares u iġibni Osid Alla tiegħi, dawwalli għajnejja li ma norqodx ir-raqda tal-mewt li l-għadu tiegħi ma jgħidx elibtu u l-avversarji tiegħi jitennew illi nkun imriet. Iżda jien fdajt fl-imħabba fidila tiegħek. Qalbi se tifraħ fis-salvazzjoni tiegħek. Se nkanta lis-Sid għax tratta miegħi b'ġenerożità. Amen. Tajb, kif inhu tajtu? Talba illi tibda biswit il-qalb u tispiċċa bil-ferħ. David fil-bidu narawh bil-geddum, imbagħad fl-aħħar narawh kważi jrid jisfen. Fil-bidu qiegħed fil-ħofra, imbagħad narawh fuq il-quċċata tal-qawsalla ifaħħal il-mulej. X'ġara fil-frattemp? Kif minn estrem irnexxielu imur f'estrem ieħor. Ħaddem il-fidi tiegħu. Qiegħda hekk sempliċi. Ħaddem il-fidi tiegħu. Bdiet tinħassis ħana. U ħanajdu li qegħdin ġiġa fawissu. Għab dik is-sħana qawwija, tajjeb? U qegħdin f'kamra kollha foga. Jekk intikom imrawħa kull wieħed. Tajjeb? Min jibda jħoss daqsxejn tal-frisk? Dak li jżommuha f'idhom magħluqa, jew dak li jiftħuha u jippruvaw jiffriskaw daqsxejn wiċċhom. Għandna l-fidi, imma kemm qegħdin niftħuha dil-fidi u nħadmuha minn ġurnata l-oħra. Tagħmel id-differenza kollha x'vera. Das-salm jgħallimna illi jeħtieġ aħna bħala nies illi nafdaw f'Alla, li nħarsu lejh u immattru jdejna lejh, nollu ruħna lejh, il-għaliex ninsabu fl-ħamilħar konfidenti illi Alla li sejħilna jkompli assistina, jkompli jenna u finalment jatina il-ħelsien sħiħ illi għalieħ nixxennu. David fil-bidu jibda billi qiegħed il-qagħda tiegħu quddiem il-mulej. Kemm hija xi ħaġa ta' għaqal din illi ninsabu qisna ġo nassa u qegħdin hemmhekk għal żmien twil, imreknin minn kull naħa u ma nafux se naqbdu nagħmlu. David qiegħed iċ-ċirkostanza tiegħu quddiem il-mulej. X'kienet eżatt u jsemmi l-edewa tiegħu minn xiex kien għaddej ma nafux. U tant l-aħjar. Għaliex ikun aktar faċli għalina llum il-ġurnata biex din it-talba propjament nagħmluha tagħna. Nkunu aktar kapaċi li napplikawha għal każ tagħna. Li għadda minnu David kapaċi ngħaddu aħna wkoll minnu. Qegħdin ngħixu fl-istess dinja. F'dan il-każ David ħassu abbandonat minn Alla. Kemm aħna sinċieri u onesti li meta ngħaddu minn dan il-perjodu qalil nammettuh. Ikolli ngħid li maħnis sinċieri biżżejjed. Inkomplu nilagħbu għal kollox huwa normali u kollox huwa imbissem, frattant ġofina tkun għaddejja battalja, tkun għaddej ħanejdok nkunu dħalna ġo għar sewdieni illi ma nafux fejn qegħdin għax inħossu illi Alla qisu abbandunana. U allura David hawnhekk jappellalu biex jajjutaħ, biex jgħinu bla dewmien. U David mhux waħdu. Dawk li jafu l-iskrittura il-profeti ħafna minnhom ħassewhom hekk. Ġeremija wieħed minnhom vera, kemm beka, kemm appella lil Alla biex jindaħal fis-sitwazzjoni tiegħu. Anke Ħabakuk, profeta ieħor, meta ra illi il-qagħda f'pajjiżu kienet qagħda mwera,
in-nies ma baqgħux jirrispettaw il-liġi talla. U Ħabbakuk jibda l-ktieb tiegħu billi jgħidlu kemm se ddum o mulej, ja l-istess ħajta. Kemm se ddum o mulej, ngħajjad u ma tismax. Ngħajjad vjolenza u int ma teħlix. Għaliex turini l-ħażen u tħallini nara d-deni? Għaliex moħħrija u vjolenza huma qudiemi? Ġlied hemm u t-twejjir jinqala. Nies kbar ta' fidi, meta jsibu ruhom darhom mal-ħajt, jafu x'għandhom jagħmlu. Idur li Alla u ikunu onesti biżżejjed miegħu biex jgħidulu din hija l-qagħda tiegħi. Qed inħossni abbandunat, qed inħossni mitluq minnek. Anke David f'Salm ieħor, Salm 22, kif jibda Alla tiegħi, għalfejn tlaqtni. Talba li anke Ġesu nnifsu msammar mas-salib. Għajja tal-Alla. Nies kbar ta' fidi, fiċ-ċirkostanzi mwera tagħhom idur li Alla. 4 darbiet David f'da Salm qasir jgħidlu kemm se ddum. Kemm se ddum. Faċli meta taqraħa darba darbtejn tinduna fejn hija l-enfasi. Hawnhekk għandna raġel illi huwa kważi b'qalbu maqtuwa. Huwa raġel illi jixtieq intervent divin. Illi Alla jindaħal fis-sitwazzjoni tiegħu. U frattant minn ġurnata għall-oħra, minn ġimgħa għall-oħra, forsi wkoll minn sena għall-oħra. Alla jibqa' qisu moħbi minnu. Job ukoll ħassu l-istess. Vera, Job mċaħħad mill-familja tiegħu, mċaħħad mill-proprjetà tiegħu, minn saħħtu stess. Kemm il-darba nisimgħu fuq fommu dik l-għajta mweġġa lil Alla. Għajta kważi ukoll irrabjata. Ma' Alla. Jew il-każ ta' Ġuseppi. Ġuseppi li ħutu kienu jgħiru għalih u bjawh bħala l-sif fl-Eġittu. U il-mulej bir kom fl-Eġittu u Potifar ħadu bħala l-sir tiegħu u kien jamministralu daru kollox hu. Mart Potifar bdiet tiffittaħ għal skopijiet ħżiena. Meta Ġuseppi jagħmilha ċara illi ma jridx illi jitħammeġ magħha. Frejmjatu għamlitlu frame up u spiċċa l-ħabs. Għandek Żagħżugħ, forsi kellu 17 sena, illi għax kellu l-biża' ta' Alla u mexa skont il-liġi ta' Alla, spiċċa fil-ħabs. Timmaġinaw Ġuseppi wara sena, sentejn, 3 dam probabbilment xi 7 snin il-ħabs. Probabbilment jista' jkun li Ġuseppi qal qed nifhem kollox. Problema ta' xejn. Naf Alla x'qed jagħmel bħajti. Qed tifhem kif ħassu ta' żbunto. Nasib jiena ħassu illi hawnhekk Alla tiegħi. Alla tiegħi. Fejn hu? Fejn hu Alla tiegħi? Alla li rrid nonorah. Vera? Aktar tard ovvjament nafu l-eżitu tal-ġraja tiegħu kif Alla kien qiegħed jippreparah biex anke ilaħqu l-Prim Ministru tal-Eġittu. David ukoll hawnhekk narawh maqbut f'dak illi l-antiki kienu jsejħulu il-lejl oskur tar-ruħ. Lejl imdallam tar-ruħ. Hemm ħafna letteratura anke kittieba Spanjoli kienu jsejħulu la noche oscura della alma. Il-lejl imdallam tar-ruħ. Nafu x'jiġifieri? Il-għaliex jekk naqabdu f'dan il-lejl minna nkun nafu x'qed jiġrilna, nitfixklu. Niskandalizzaw ruħna. Nibdew nħossuna ovvjament imwarbi minn Alla, minsija minnu, minsija minn dak li aħna nsejħulu il-missier smewwieti tagħna. Nsemmu l-każ ukoll ta' Naomi. Naomi fi żmien l-imħalfin illi kien hemm laks fil-pajjiż marret Moab mal-familja tagħha hemmhekk sfat armla, sfat ukoll priva minn żewġ ulieda, meta marret lura f'pajjiżha. U n-nies bdew jarfuha, u qalu din mhix Naomi. U qaltilhom
la sejħulix Naomi. Naomi l-isem ifisser pjaċevoli. Pjaċevoli. Xi ħaġa tiggost pjaċir. Sejħulix Naomi. Sejħuli Mara. Jew aħna bil-Malti ngħidu sejħuli Morra. Għax Mara tfisser mor jew rusa. Għaliex qaltilhom hekk għax dak li jista' kollox Alla l-imbierek. Imlini wis bl-imrar. Jien mort mimlija, mort bil-familja tiegħi. U l-mulej reġa' ġabni vojta d-dar. Għaliex mela sejħuli Naomi. La darba l-mulej xed kontrija u dak li jista' kollox ħaqarni. X'sinċerità. Kellna bżonn nkunu bħal dawn nies. Illi hi taf, illi din ilit talla, illi ġabit taf dik is-sitwazzjoni mwera. Min mara bil-familja tagħha, mara illi kellha il-wens tad-dar, l-għożza tar-raġel, Alla ċaħħadha mir-raġel, ċaħħadha mit-tfal. U qed tgħid hawnhekk dak li jista' kollox ħaqarni. Taf dik li għalli talla, imma taf ukoll illi jekk hemm soluzzjoni, jekk hemm rimedju, huwa wkoll mingħand Alla. Il-bniedem ta' fidi jara li talla f'kollox. Naomi isservi bħala eżempju David ukoll hawnhekk. Ħanerġgħu nduru għas-Salm jgħid kemm se ddum taħbi wiċċek minni. Kemm se ddum taħbi wiċċek minni. Dan perjodu imtawwal mingħajr is-sens tal-pjaċir Alla bina. Ja l-ar ħaġa li l-Kristjan jista' iġarrab tul ħajtu. Meta Alla qisu iwarrab minna, jaħbi wiċċu minna. Fakru li il-barka li Alla ried li l-qassisin jippronunzjaw fuq il-poplu ta' Iżrael kienet parti minna tajt il-mulej jiddi d-dawl ta' wiċċu fuqek. Illi aħna ta' kuljum mas-sebħ tal-ġurnata, sa tmiem il-ġurnata, nkunu nafu, nkunu konxi, nkunu ferħanin u kontenti illi Alla jinsab magħna. U Alla għandu pjaċir bina. Meta Alla jaħbi l-wiċċ minnu, il-wiċċ tiegħu minna. Jurek bħalli kieku dispjaċir jew innuqqas ta' favur tiegħu lejna. Hija xi ħaġa illi għandha tkexkixna. Psalm 27 l-istess David jgħid taħbix wiċċek minni twarrabx lil qaddej tiegħek bir-rabja. Int kont l-għajnuna tiegħi tabbandunanix u titlaqnix u Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Imbagħad f'Salm ieħor jgħidlu lil-mulej int ħbejt wiċċek minni u x'kien ir-riżultat? Int ħbejt wiċċek minni u jien kont imdamdam. Ħassu litteralment mitluq. Jisu katafru, ma jisfal xejn. Iva, dawk in-nies li jafu l-mulej li jafuh b'mod esperjenzjali. Ridu bħala l-aktar l-ikbar barka li jixtiequha hija il-favur ta' Alla fuqhom, il-wiċċ ta' Alla jiddi fuqhom. Minħabba din l-assenza apparenti ta' Alla, l-awtur hawnhekk mela jħossu mitluq għar-riżorsi tiegħu stess. U aħna jekk aħna mitluqin minn Alla, x'riżorsi għandna, vera? Xi wħud minna b'daqsxejn b'saħħithom iżgħet mill-oħrajn, xi wħud minna iżgħet sinjuri mill-oħrajn, imma ir-riżorsi umani x'jiswew? Finalment ma jiswew xejn ma foqra u ma dgħajfa u allura ma jkollniex il-ħila illi nittrattaw mar-realtà tal-ħajja. David kellu l-edewwa tiegħu illi kienu qegħdin jimbxuh, kienu qegħdin jaraw kif jagħmlu biex iwaqqgħuh. Ħalli imbagħad ikun jistgħu jitqu bih jgħidu elibtu u l-avversarji tiegħi jitennew illi jiena nkun imried. Perjodi bħal dawn illi Alla idum ma juri il-favur tiegħu fuqna. Idum ma jiddi d-dawl ta' wiċċu fuqna mhumiex pjaċevoli. Altru. Huma perjodi tal-biża għax ir-ruħ tal-mifdija ma tixtieqx xejn aħjar milli tgawdi il-preżenza farraġija tal-Alla. Illi nkunu konvinti illi ninsabu fejn ninsabu Alla jinsab miegħi. Però Kristjan mhux dejjem ħossu hekk.
jiġu dawk ċirkostanzi fejn iħossu abbandonat. X'għandna nagħmlu? X'għandna nagħmlu meta ngħaddu minn din it-tip ta' afflizzjoni? Bħalma għaddiet Naomi, Job, Ġeremija, Ħabakuk, David. Il-lista hija twila għax din hija realtà. X'għandi nagħmel? L-ewwel nett irid inżomm f'moħħi illi hemm differenza radikali, hemm differenza kbira bejn kif inħossni u kif in ir-realtà ta' bilħaq. Kif inħossni? Ħafna aħna kollha għandna sentimenti tagħna, sentimenti ta' diżappunt, ta' ferħ, ta' frustrazzjoni, ħossuna ħosbina, ħossuna ferħija. Dan huma sentimenti li Alla għamilna hekk, Alla għamilna li nħossu. Però ħafna drabi kif inħossuna ma jkunx jaqbel mar-realtà tal-każ. Per eżempju meta Alla qal lil-Lut biex joqtlu l-ħaruf tal-għid u jidilku il-bibien bid-dem tal-ħaruf. Għax kien se jgħaddi l-anġlu tal-qirda dak il-lejl u jeqret jew joqtol l-ewwel imwieled ta' kull familja fejn ma jarax id-dem applikat. Issa immaġinaw it-tifel il-kbir ta' dil-familja illi obdiet l-istruzzjoni tal-Alla, ċabset il-bib bid-dem, wara dak it-tifel kien fil-periklu tal-mewt? Le. Meta t-tifel forsi għadda dak il-lejl kollu jitqalleb u jinkwieta u jħossu illi wasal it-tmiem tiegħi. Kienet jħossu mod, fir-realtà kien very safe, very safe. Mentri mbagħad it-tifel tal-Farawn seta' qalu dan huwa lejl tas-soltu jiena ħaniċċelebra u ħanagħmel party bħal biera ħanagħmlu llum ukoll u xi ġralu miet. Da kif iħossuna ma jaqbilx bil-fors mar-realtà tal-każ. Iridu niftakru wkoll li f'dawn il-perjodi ta' abbandun ħansejħulhom hekk, la huma totali u lanqas huma finali. Alla ma jabbandunanix totalment u lanqas għal dejjem. Hemm differenza kbira, x-xemx ġieli ma tiddix vera bħallum. Għax tkun mottija bisħab. Però frattant nistgħu ngħidu li x-xemx xorta waħda għadha hemmhekk, mhux vera. Alla kultant jidher assenti, jidher il-bot minna, inħossuh il-bot minna. Fir-realtà għajdu li intom ma jkunx. Għaliex għax il-weda hija ċerta. Jien dejjem magħkom u ma nabbandunakom qatt. Ma jfissirx però illi ħafna drabi ma nħossuniex vera, ma nħossuniex illi qisu Alla twarrab minna, nesina, bħal David kemm se ddum osit. Se tinsini kontinwament? Hija għajta sinċira, għajta illi taqbel mar-realtà. Żgur fit-tarf tal-mina hemm it-tawl, vera? Forsi xogħod minnkom ġieli sifirtu qbadtu trejn u dat trejn jgħaddi minn mina kważi ma tispiċċa qatt. Tajjeb? Corrie ten Boom darba qalet meta trejn jgħaddi minn mina u kollox jiddallam, ma narmix il-biljett u naqbes il-barra? Nibqa' bil-qiegħda kwieta u nafda fl-inġinier. Nibqa' bil-qiegħda f'posti, qiegħda fid-dlam, u ddum fid-dlam, però qed nafda fl-inġinier. U dik hija l-fidi. Fidi estiża, fidi imħadma, vera? Meta ngħaddu minn dawn il-perjodi, il-sentimenti tagħna kapaċi jerqu fil-ħama. Jerqu. Imma l-mulej kapaċi iżommilna ruħna u difatti dejjem iżommilna ruħna. U mara, il-weda ma tfallix. Darba n-nies tal-Alla hawnhekk imsejħin Sion f'kapitlu 49 ta' Iżajja. Sion qalet is-sit talaqni u l-mulej insieni. Hawnhekk għandna mela il-komunità tan-nies fidili. Illi jħossuhom il-sit talaqhom u nesihom. U Alla jirraġuna magħhom jgħidilhom, tista' mara tinsa t-tarbija li tkun qed treddaħħa. U li ma jkollha ebda kumpassjoni fuq liben tal-ġuf tagħha. Imqar dawn jistgħu jinsew, imma jien żgur mhux se ninsik. Ara jien iskrivejtek
fuq il-pali ta' jdejja, is-swar tiegħek huma kontinwament qudiemi. Mela Sion kienet tħossa li mitluqa minn Alla qalilha ċertament li le. Daqskemm mara u jekk għandna mudell uman ta' mħabba hija mara bit-tarbija tagħha vera, li tożza, iżomma nadifa, tisqija, tieħu ħsiebha, hija ħajjitha. Alla qal mara tista' tinsa t-tarbija tagħha jien żgur li le. Jien żgur ma ninsikomx. Jiena iskrivejtkom fuq il-pala ta' jdejja. Meta konna żgħar u ma kenniex dawn il-gadgets tal-lum. Biex niftakru, pereżempju biex nġibu il-shorts għal PE, konna nikbu fuq il-pala ta' jdejna bil-bajro. Shorts. Ma morru minn ajru. U salada dik il-kelma bil-bajro kienet tmur. Kienet ma tibqax tinqaraf. Imma Alla jgħid mhux ktibtkom, iskrivejtkom fuq il-pala ta' jdejja. Naqqaxtkom. Għandna tempji megalitiċi għaw Malta, u għet minnhom ta' Ħaltarxien. Li tara ġebel kbir imnaqqax minn dawn nies eluf ta' snin ilu u għadu hemm. Alla naqqax ismek fuq il-pala ta' jdejh. Inti tista' tħoss li Alla abbandonak, fir-realtà int tiegħu u ħalef li jżommok għall-eternità. Aktar ma ddum x-xitwa, tiftakar wkoll. Aktar ma ddum x-xitwa. Xuħut minna ma jħobbux x-xitwa. Vera? Jippreferu s-sajf u l-għawm u kollox, kuħad bil-preferenzi tiegħu. Imma aktar ma ddum x-xitwa, x'tista' tgħid inti? Inti tista' tirraġuna. Aktar ma ddum, aktar qed toqrob ir-rebbija. David darbit qallu kemm se ddum osit, kemm se ddum taħbi wiċċek minni, kemm se ndum nieħu parir fruħi, kemm se tibqa' din. Allora kien għaddej minn xitwa erija, xitwa li ruħu kasħet, ħanajdu hekk. U frattant se tirraġuna li mela bil-fors la xitwa ilha tant fit-tul ir-rebbija hija tant qrib. Hekk jew le? Rridu neżerċitaw it-tama tagħna. It-tama tagħna illi s-salvazzjoni finali tagħna hija eqreb minn hemm minna l-ewwel darba. Jiġrina x'jiġrilna sakemm indumu tul dan il-pellegrinaġġ. Nafu li kull ġurnata li tgħaddi qegħdin noqorbu pass il-qudiem lis-salvazzjoni finali tagħna. Il-biki jista' jdum għal-lejl iżda l-ferħ jiġi filgħodu. Naqraw f'salmi ieħor x'vera. X'għandi nagħmel meta nidħol f'dawn il-perjodi ta' abbandun, irrid nirraġuna u ngħid illi fit-tali lejl oskur irrid nitfa' t-tagħbija tiegħi fuq is-sit. Fuq il-mulej. Aktarx milli nħammem waħdi u ninagħlaq fiha nnifsi. David beda jbarqa' miegħu nnifsu, beda qisu introspettiv, ifittex fih innifsu għalfejn ġrali hekk. Meta tagħmel hekk is-sitwazzjoni tiġik qar. Tibda tiffissa fuq innifsek aktarx milli terfa' l-ħarsa tal-fidi tiegħek lejn mulej. Vers 2 jgħid kemm se ndum nieħu pari fruħi bla li f'qalbi l-jum kollu. Għandna ħabta nibdew issa niffissaw fuq nafusna għalfejn ġrali hekk u kemm se ndum u xi dwejjaq. Erfa' ħarstek il fuq. Nerfa' ħarsti lejn l-għoljiet minn fejn tiġi l-għajnuna tiegħi. L-għajnuna tiegħi tiġi mingħand il-mulej dak li jagħmel is-sema u l-art u x'vera. F'perjodi imwera bħal din irridu nissoktaw nimxu. Ma ħossunix fl-aħjar tagħna, però ibqa' imxi bil-fidi. Ibqa' imxi. Avolja forsi tkarkar. Avolja forsi tħossok illi riġlejk huma ibsin, ibqa' imxi. Ibqa' qdi d-doferi tiegħek. Ibqa' wettaq ir-responsabbiltajiet tiegħek. Aħjar tsappab fid-direzzjoni tajba milli tiġri fid-direzzjoni l-ħażina, jew fid-direzzjoni żbaljata. David ikompli wara li esprima id-dieqa tiegħu quddiem Alla, kemm se ddum. Issa jimploraħ jew jitolbu biex jurih sollif, biex inaqqaslu l-pis għalmenu, biex ineħħilu t-tagħbija, ħares u ġibni osit Alla tiegħi. Dawalli għajnejja li ma norqodx ir-raqda tal-mewt li l-għadu tiegħi ma jgħidx libtu.
aktar ma jkun kbir l-għali tiegħi, irrid nitħeġġeġ aktar biex inħabbat il-bieb tas-sema biex nitlob. David talbu speċifikament dawwalli għajnejja. Dawwalli għajnejja. Il-għaliex f'dan il-lejl oskur tar-ruħ, meta nitlu f'dal-għar mdallam, niftakru fil-avvanz tal-Pellegrin hemm il-ġrajja meta għadda mill-wiet tad-disperazzjoni. Kif beda qalbu, da Kristjan beda qalbu. Beda jiġi attakkat minn kollox. Dawwalli għajnejja. Femni omulej, femni. Għatin il-fema. Il-għaliex meta aħna nibdew nifmu il-modi jittalla, hemmhekk inkun għamilna pass għal ħajja u l-ferħ. Pawlu l-Apostlu interċida għal ħutu f'Efesu. Talba eċċezzjonali sabiħa u profonda. Għax aħna kultant, forsi ngħaddu minn dal-perjodu ikraħ. Però li kieku nkunu nafu eżattament ir-realtà Alla illi sejħilna bl-Evanġelju. U ħafrin naħtijietna. U tagħna l-ħajja eterna. U tagħna t-tama tal-qawmien. Vera? L-affarijiet kemm ħajqgħu aktar fil-perspettiva xierqa tagħhom. Pawlu qal talab hekk l-Alla sabiex Alla ta' Sidna Jesu Kristu, il-Missier glorjuż jagħtikom spiritu ta' erf u rivelazzjoni fit-tarif tiegħu. Pawlu xtaq li dawn l-insara jarfu aktar l-Alla fl-omnipotenza tiegħu, fl-erf tiegħu, fis-sovranità tiegħu, fl-imħabba fidila tiegħu lehom. Sabiex għajnejn qalbkom ikunu imdawlin. Illi l-qalb tagħna tkun illuminata, tkun imdawla ħalli tkunu tafu x'inhi t-tama tas-sejħa tiegħu. Kieku narfu x'inhi t-tama tas-sejħa tiegħu. Alla li sejħilna. Mid-dlam ma' dawl. X'tama tagħna qudiemna, it-tama tal-glorja. It-tama li għad ingawduh tul eternità f'xirka imperfezzjonata fejn id-dnub ikun biss memorja. Imma fejn il-qalb tagħna u r-rieda tagħna u l-moħħ tagħna jkunu eżerċitati kollha kemm huma f'imħabba responsiva lejn l-imħabba tal-Alla lejna. Li narfu x'inhi t-tama tas-sejħa tiegħu u x'inhuwa l-għana jew ir-rikkezzi tal-wirt glorjuż tiegħu fil-qaddisin u x'inhuwa l-kopor eċċessiv tas-seta tiegħu lejna li nemmnu skont il-qawwa tas-saħħa potenti tiegħu. Meta Alla idawlilna moħħna, nibdew nifhmu aħjar u nibdew allura nkunu aktar disposti biex nilqgħu minn għandu kwalunkwe providenzi illi hu joġbu jibatilna. David kien jaf illi waħda mill-ar ħwejjeġ li se jitlef huwa meta jisma li xi ħadd jirredikolah jew jgħajru għax ikun qelbu. Aħna rridu nkunu nies illi nimxu fir-rebħa. Ġesu tagħna r-rebħa bil-mewt u l-qawmin tiegħu u dik ir-rebħa rridu nesprimuha. U David għalhekk qallu l-Alla, dawwalli għajnejja li l-għadu tiegħi ma jgħidx qelibtu u l-avversarji tiegħi jitennew għax jarawni imriet, jarawni xkanat mal-art, jarawni disfattist, jarawni tellif. Ma ridix David, għaliex? Il-għaliex Alla tiegħu kien ikun imma l-afamat. David ried li Alla jkun glorifikat f'ħajtu fiċ-ċirkostanzi kollha tiegħu. Finalment, David imbagħad jiddikjara kif bil-fidi huwa mistejqer u komfortat. Fattilkom fil-bidu. Beda qisu qiegħed ġobir bla tama. U qed ħares ma qed tgħid impossibbli li noħroġ minn hawn. Ma fl-aħħar narawh anke fuq il-qawsalla qiegħed eżuberanti, ferrieħi. X'ġara? Eżerċita l-fidi tiegħu kif għattilkom. Hawnhekk David jiddikjara l-fidi tiegħu jiena fdajt fl-imħabba fidila tiegħek.
il-tama tagħna, il-fiduċja tagħna trid tkun fl-imħabba talla, imħabba illi jesprimi lejna patt sakru. Dak il-patt illi Ġesu ratifika bid-demm imxerret tiegħu. Wa patt li Alla ma jiksrux u Alla allura ħajdu hekk jobbliga ruħu. Illa darba beda jħobbna, jibqa' jħobbna. David jgħid jiena fdajt fl-imħabba fidila tiegħek. Iċ-ċirkostanzi tiegħu kienu xejn sbieħ, però baqa' jafda fl-imħabba fidila tiegħu bħala ankra għar-ruħ. Hekk kien ikkonfortat. Jiena fdajt fl-imħabba fidila tiegħek. X'hemm aħjar minn hekk? X'hemm aħjar illi aħna iva, l-imħabba Alla rridu ngawduha, rridu naqsmuha ħadd ieħor, imma hekk maħniex nħossuha xorta waħda jridu nafdaw fiha. Jridu nafdaw fiha. William Gurnall, awtur Puritan, jikkommenta fuq dan il-ħsieb ta' David u jgħid David beda t-talba tiegħu. Bħalli kieku ħaseb illi Alla mhux se jħaresek tal-lejħ biħniena. Iżda hekk kif eżerċita li hu nnifsu xi ftit fid-dmir, il-buri tiegħu inbidel, il-mood tiegħu mhuwieħed sewdieni, beda jieħu l-kulur. Il-buri tiegħu inbidel, iċ-ċpar ittajjar l-hemm u l-fidi tiegħu tfittx bħax-xemx fil-qawwa tagħha. Il-fiduċja tagħna falla l-imbierek. David ikompli jgħid qalbi se tifraħ fis-salvazzjoni tiegħek. Mhux biss fada u jkompli jafda fih, imma jaf illi fil-futur jiġi xiġri se nibqa' nifraħ fis-salvazzjoni tiegħek. Salvazzjoni tista' tkun salvazzjoni minn diversi affarijiet. Salvazzjoni mill-ladu tiegħu, probabbilment David dak li fisser hawnhekk. Imma bis-salvazzjoni anke tar-ruħ tagħna, salvazzjoni mill-infern. David hekk jgħid, qalbi se tifraħ fis-salvazzjoni tiegħek. Alla irrid li finalment ulidu kollha ikunu nkurunati bil-ferħ. Sejħilna biex nesprimu ferħ inesprimibbli, ferħ li ma jtfissirx minn l-glorja, iva għax nafu li Kristu tagħna tama. Dal-ferħ mhux dejjem ingawduh. David ħassu illi Alla nesieħ, però il-fiduċja tiegħu baqgħet hemm. Qalbi se tifraħ fis-salvazzjoni tiegħek. Iżajja 51 jgħidilna allura l-riskattati tas-sit il-mifdija dawk li Alla xtrom bid-demm u għamilhom tiegħu se jirritornaw u jiġu baqajat ferriħ l-ensjon u ferħ dejjemi se jkun fuq irjushom. Ferħ għal dejjem. Ġesu qal jien nagħtikom il-ferħ tiegħi u l-ferħ tiegħi ħadd ma jkun kapaċi joħodulkom. U ferħ dejjemi fuq irjushom se jottienu jew se jiksbu għena u ferħ u d-dieqa u t-tnejt jaħarbu l-hemm. Dak li esperjenza David, dak li nistgħu nesperjenzaw aħna wkoll huwa temporanju. Id-dieqa u t-tnejt għad jaħarbu l-hemm. Dik hija t-tama tagħna. Naf fiċ-ċert illi finalment il-qagħda tagħna se tinbidel. Se tinbidel ċertament meta jirritorna Sidna Ġesu Kristu. Għall-arusa tiegħu li tkun imbagħad aħna l-koll membri ta' ġismu se nkunu l-koll perfezzjonati fil-preżenza tiegħu. David mela minn taqlib fir-ruħ għadda tranquillità, għadda għal dik is-serenità tal-qalb, jiena se nifraħ fis-salvazzjoni tiegħek, se nkanta lis-sit għax tratta miegħi b'ġenerosità kbira, se nkanta lis-sit. L-uliet Alla illi ġarbu f'ħajjithom il-ħnina u t-tjieba tiegħu huma nies li kantaw. Ma jistgħux ma jkantawx, ma jistgħux ma jgħollux dak il-leħen ta' tifħir lil Alla, ta' ringrazzjament lil Alla. Se nkanta lis-sit għax is-sit tratta miegħi. Mhux skont kif kien ħaqni. Għax kieku ma kien ikolli xejn li f'kastik, ma tratta miegħi b'ġenerożità, b'abbondanza ta' tjieba lejja. Pietru wkoll fakkarna li din hija propjament il-qagħda tagħna. Alla tratta magħna biħnina x-xamplata.
بحنينة enormi, ħnina wiesa daqs l-oċean. Pietru jgħidilna intom ġens mażul. Għandkom din tal-ħsieb hekk f'moħħkom illi Alla għażilni biex nesprimi t-tifħir tiegħu. Alla għażilni biex nkun nafu. Biex qarribni lejh, intom ġens mażul, saċerdozju sultani. Il-kol kemm aħna Alla tagħna li nitlu lejh bil-qima tagħna, bis-sakrifiċċji tagħna. Qisu quddiem mhux qisu, quddiem sultan. Sultan smewieti. Intom nazzjon qaddis, nies bħala l-pussess t'Alla. Ħalli tniedu l-eċċellenzi morali ta' dak li sejħilkom mid-dlam għad-dawl meraviljuż tiegħu. Għattilkom das-salm jiena kieku nintitolah mid-dlam għad-dawl għax jurina kif Alla kapaċi minn buri iswed, jiġelna li noqomsu bil-ferħ, jiġelna li nkunu ġubilanti fil-preżenza tiegħu. U anke meta ma nħossuhiex dik il-preżenza tiegħu. Uħossuha mikduda nafu illi dik il-qagħda Alla qatt jaqlibha. Alla qatt joħroġna għad-dawl tiegħu. Alla mhux sejja ma jwieġibx it-talba tal-qaddej tiegħu dawwalli għajnejja. Dawwalli għajnejja. Ħalli ma norqodx ir-raqda tal-mewt. Alla emanċipah il-David, Alla wkoll illibera lilna bibnu Ġesu Kristu. Bibnu Ġesu, il qal jien għad-dawl tad-dinja. Mi jimxi warajja, ma jimxiex aktar fid-dlam, iżda jkollu d-dawl tal-ħajja. D-dawl huwa mhux biss mixtieq, imma huwa neċessarju għal kull ħajja. Mingħajr dawl ma jistax ikun hemm ħajja. Ġesu Ġwanni ddeskrivih fih kien id-dawl u id-dawl kien il-ħajja tal-bnedmin. Alla liberana bibnu. Ħanxandruh mela bħala l-ħellies il-kbir, mhux biss mis-saram u kondizzjoni baxxa nistgħu ninsertaw fiha, imma mill-piena dovuta għad-dnub. Ġesu għal-ħellies mhux biss mill-niket tagħna, mhux biss mis-swiet tagħna, imma ħelisna saħansitra bid-dnub mill-jasar tagħna għal-ħażen. David hawnhekk jurina kemm ta' bilħaq għandna nduru li Alla f'kull każ u ngħidulu jiena se nkantalek għax int trattajt miegħi b'ġenerożità. Alla ma trattax magħna skont ħtijietna imma skont il-kobor tal-mħabba fidila tiegħu lejna. Amen.